B'investiment ta' €2 miljun u 500,000 se jibda xogħol kruċjali fuq 9 toroq ewlenin fi 8 lokalitajiet differenti fil-Gżira Awċija. Bħala parti minn proġett Għawdex toroq fil-lokalità tiegħek, triq tal-Għajn fil-Fontana, triq tal-Virtu fl-Arb, triq Wizzara fl-Asri, triq Għajntuta u triq il-Gamin f'Kerċem, triq ir-Ramla fin-Nadur, triq il-Kunċizzjoni fil-Qala, triq Masalforn fix-Xara u triq il-Kbira fix-Xewkija ser ikun qed isirhom xogħlijiet ferm bżonjużi biex tittejjeb l-infrastruttura f'Għawdex kif ukoll il-kwalità ta' ħajja tar-residenti Għawċin. Ħabret dan il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana fejn fakret kif il-budget tas-sena d-dieħla Għawdex ingħatalu vot ta' €10 miljun, żieda rekord mill-budgets preċedenti. Mhux biss qed nindirizzaw il-bżonnijiet fil-lokalità tagħna, il-lokalitajiet tagħna, però qed nagħtu xogħol fit-toroq illi tassew għandu bżonn Għawdex u li jmeritaw l-Għawċin u daw kollha wkoll illi ikunu hawnhekk fostna. Dr. Caruana qalet kif dawn ix-xogħlijiet ġew identifikati wara laqgħat li saru mal-Kunsilli Lokali Għawċin biex verament jiġi indirizzat il-bżonnijiet tar-residenti. Żiedet issemmi l-impenn tal-Gvern biex jinbnew mill-ġdid toroq li ilhom snin abbandunati. Min-naħa tagħhom is-sindki ta' dawn il-lokalitajiet qalu kemm dan l-investiment huwa ferm bżonjuż peress li dawn it-toroq li ser jerġgħu jinbnew mill-ġdid jgħaddi ammont sostanzjali ta' traffiku minnhom ta' kuljum. Toroq ġewwa Għawdex isiru skont il-prijoritajiet tal-Kunsill Lokali kif ukoll tal-Ministeru Għawdex sabiex ix-xogħol jitħaffef kemm jista' jkun u t-toroq ġewwa Għawdex jieħdu xejn differenti u titjib l-infrastruttura ġewwa Għawdex. Triq li tinsab fis diżastruż il-parti li fadal u għal grazzja talla bis-somma finanzjarja llum ġejna mogħtija mill-Ministeru Għawdex kellha jrid fix-xhur u sin li ġejjin se nkunu qed insolvu u nasfaltaw mill-ġdid u nagħmlu servizzi mill-ġdid ta' din it-triq. Intant fil-jiem li ġejjin f'Għawdex mistenni jibda xogħol fuq aktar toroq ewlenin, fosthom il-proġett fuq it-triq maġġuri ta' triq Sant'Antnin f'Għajn Sielem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.